L-infrastruttura nazzjonali għat-turiżmu trid tissaħħaħ għax il-pedament jeħtieġ li jkun sod qabel fis-setturi rispettivi isir xi forma ta' investiment. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista iltaqet ma' membri fih dan l-Assoċjazzjoni tal-Catering fejn fost l-oħrajn ġew diskussi l-isfidi f'dan is-settur u x'jeħtieġ isir biex l-esperjenza li tingħata tkun waħda tajba. Tkellimna dwar l-sfidi f'ukoll l-opportunitajiet u d-diffikultajiet li jħabtu magħhom fosthom burokrazija esaġerata, fosthom diffikultajiet kif anke spjegaw li l-prodott tagħhom jagħmlu sforz kbir biex dejjem itejbuh per imbagħad qiegħed jistrieħ fuq infrastruttura nazzjonali illi għandha diffikultajiet kbar li allura it-turist ibati minn dak il-prodott li qegħdin nofrulu u għalhekk bħala partit fil-waqt li nieħdu on board dak illi qed jesperjenza u nkomplu niżviluppaw politika fejn iva aħna verament nemmnu nistgħu niżviluppaw turiżmu ta' kwalità, però b'dan biex dan naslu għalih irridu nħarsu lejn l-esperjenza li rridu noffru lit-turist Malti kif ukoll lit-turist barrani. Net News itkellem ukoll ma' Matthew Pace, il-Viċi President tal-istess assoċjazzjoni fejn tenna l-isfidi li preżentament is-settur hija tisib quddiem wiċċu. Fost l-oħrajn Pace semma l-ħtieġa ta' pjan holistiku għall-istabilimenti tal-catering, differenza bejn il-ħaddiema tal-kċina fir-ristoranti u l-ħaddiema f'ristoranti tal-lukandi, il-problema l-ħaddiema barfin differenti u anki l-mod kif il-ħwienet u ristoranti jirriċiklaw. In-nuqqas riżorsi umani. L-istabilimenti u l-membri tagħna għandhom problema kbira biex isibu skilled staff, ġifieri daħlet fil-budget reskilling and higher skilling, ġifieri hemm bżonn tiġi indirizzata x'qed jisħu ħafna third country nationals very low soft skills, qed jiġu minn ċertu pajjiżi li anke tikkomunika magħhom alla fil bl-Ingliż hija challenge fiha nnifisha, ġifieri barra minn hekk għandna bżonn nindirizzaw ħafna parti del-language barrier qed ngħidu. Barra minn hekk għaddejjem ma' taħdidiet konsistenti mal-management tal-BCRS li kif daħlet il-sistema li waqt li bħala assoċjazzjoni naqblu ħafna mal-Green Agenda ħanajdilha hekk. Ġifieri l-metodu ta' implementazzjoni primarju ma kienx sostenibbli għalina bħala industrija. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Eksperiċi Kalaxxone, id-deputat responsabbli mit-turiżmu Mario De Marco, Julian Gallia bħala President tal-FSMI u Charles Salvaggi illi huwa kandidat li jaħdem viċin dan il-qasam. Minaħa tagħhom fisem l-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering flimkien ma' Matthew Pace kien hemm il-President Michel Muscat u Rowan Zammitapap.